Il-lejla tajba ħbib tiegħi fl-Allianz Stadium ta' Turin fis-semifinali l-ewwel leg Juventus u Sevilla jispiċċaw fid-draw ta' 1-1. Kienet logħba min-naħa ta' Juventus tista' tgħid kienet waħda mill-agħar li rajt dan l-istaġun. Ħriġna l-ewwel 20 minuta aggressivi ma mingħajr qatt ma tajna xut fil-lasti biss però b'kontrattakk veloċi Sevilla fetħu l-iskor. Kellhom jagħmlu dan diversi drabi fl-ewwel taqsima u fit-tieni taqsima mbagħad wara l-bidliet li għamel Allegri kien biss lejn l-aħħar 10 minuti li l-Juventus bdew jafsu għal gowl li ma gowl ġie ftit sekondi mit-tmiem li eżattament fis-97 minuta. Il-gowl ta' Sevilla ġie skurjat minn an-Nasri filwaqt li għall-Juventus skurja Federico Gatti li kien it-tieni gowl tiegħu fil-kompetizzjoni Ewropea tal-Europa League. Naħseb kien gowl li salva wiċċ it-tim Juventin li tant kien medjokri biex ħalla xi ftit tat-tama illi bħalhom ġimgħa ġo Spanja nkunu nistgħu nilagħbu il-logħba tagħna forsi niksbu riżultat pożittiv li nittama għax fuq il-lejla ma tantx għandi kuraġġ forsi naslu għal din l-imbirka finali tal-Europa League. Kienet fl-opinjoni tiegħi logħba tipika tal-istaġun kollu ups and downs kemm barra l-ground u kemm fil-ground għall-Juventus imma kienet logħba wkoll li kienet ikkaratterizzata minn arbitraġġ faħxi u moqżies. Faħxi u moqżies huwa l-fatt illi għandek ir-Rabiot illi filmati fil-midja soċjali juru saqajh imbenġla kollha dmija. Il-referee jinjora l-VAR. Jiena fl-opinjoni tiegħi il-Pelé ta' Sevilla kellu jaqla' karta ħamra, mhux talli ma qalax karta ħamra, talli ma qala xejn u mhux talli ma ċċekkjax il-VAR laqqas biss saffar penalti. Il-mistoqsija tiegħi tiġi hawnhekk. Dan ir-referee xried biex isaffar penalti. Jepoġġulu sieq Rabiot fuq plattin tal-fidda kif fil-Bibja hemm ipoġġew Ħassan Ġwan Battista fuq plattin tal-fidda naħseb li hekk ried. U dan ma kienx każ iżolat fil-logħba għax hu kien ngħid kien wieħed. M'eżempju nġib ieħor il-fawl ikrah fuq Federico Chiesa ilaqqas biss lill plejer ma taħ karta safra. Ifhimni. Biex tkun Juventin bħalissa jrid ikollok veru qalbek biex kif dejjem ngħidu fit-tajjeb u fil-ħażin. Il-bella kumpanija ġifieri Ceferin, dak li ġbidlu l-ispaka il-ħabib tagħna Sur Gravina u l-pupazz ieħor ta' Malago illum kienu qegħdin jaraw is-semifinali l-oħra ġo Ruma jittamaw li forsi xi kowx favorit tagħhom jew xi tim daqgħu li mhux il-Juventus jitilgħu final. Ma nixtieq li nara naqra jekk kellhom xi ħaġa xi jikkummentaw. Xi ħabib tagħna Gravina qed iddaħħaq xi naqra n-nies fl-issue ta' Vlahovic. U nixtieq anke jesprimi hekk nieħu pjaċir sirt hekk entużjast ħafna nisma' l-opinjoni tiegħu anke dwar id-deċiżjonijiet arbitrali. U sieħbu Ceferin, ovvjament. Ma tantx għandix nikkummentax. Ma tantx jagħmillu wipe bil-Malti. Mela, niġu għal Paġelli. Il-gowl Szczesny ħaqqu sitta, ftit se tagħmel fil-gowl, imma f'azzjonijiet oħrajn żammna ħajjin. Danilo kien wieħed minn ftit plejers luċidi li kellna llejla, ħaqqu sitta. Bonucci li kien jilgħab il-5 mitluba tiegħu ma' Juventus, ftit li ġej kellu prestazzjoni tajba u 5.5 weġġa fit-tieni qsima ġie sostitwit minn Gatti
li kif qed skurja l-gowl u salvanna wiċċna ħaqqu 7. Aleksandru naħseb illum ħaseb li qed Copacabana, mhux ħaseb li qed Turin fix-xita, għax dawtilin is-Sevilja mill-linja tiegħu ishom minn ġol awtostrada mill-A4 li twaslek lejn Turin, 4.5. Kwadrado min-naħa l-oħra fil-faxxa l-oħra totalment mod ieħor mitluf 5.5 u mbagħad kien furjuż wara l-gowl. Miretti illum jiġri fil-vojt u mwerwer. Jiena l-ewwel wieħed nikkoraġixxi żgħażagħ ma nibqa' ngħid li dal-plejer mhux livell ta' Juventus. 4.5. Chiesa daħal flok u ma tantx għamel wipe 5, anzi mill-corner tiegħu ġie l-gowl. Locarelli ieħor ma nafx fejn kien illum 5. Rabiot fantażma ta' dan is-season qisu reġa' rritorna lejn il-passat illum 5 oħra. Kostic reġa' intelef 5.5. Agazzatella daħal Ealing Junior li prova jagħmel xi ħaġa. Inti ħsibta lil Ealing. Di Maria minn saqajh minn żball tiegħu ġie l-gowl tas-Sevilla hija ieħor li ma brillax 5. Pogba li sostitwixxa lil Di Maria ħaqqu 6.5. Naħseb li fl-aħħar bdejna naraw xi ftit mill-veru valur ta' Pogba. Vlahovic wara ġiex gols li għamel fil-lig reġa' intilef illum kellu 4 ċansijiet fil-beraħ. Jew ta' 4 blajn fil-beraħ. 2 minnhom naħseb kien rieqed kif għandi n-nas jien qabel immur norqod. Ieħor ma fx ipprova jagħmel kontrollah ma kontrolla xejn. Ieħor tefa' għand tal-ġelati fuq. Ma nafx. Milli kif sostitwieħ u 5 naħseb qed jipprova jimita lil Vlahovic għax ieħor illi ma nafx ġralu dal-plejer intilef. Allegri mhux ħadd iktar minn 4.5 għax fjask sħiħ. U naħseb illejla għandu jgħodda b'waħda li għadni hemmhekk. Jiena fuq il-logħba per se m'għandix nkompli xi ngħid, hija semifinali sa tat-tieni leg miftuħa, jalla nilagħbu aħjar milli labna llum, forsi naslu x'imkien. Jien issa l-aġġornament tiegħi huwa għal nhar it-tnejn biex nikkummenta l-logħba se tintlagħab il-ħadd filgħaxija fl-Allianz Stadium bejn Juventus u Cremonese. U kif dejjem nagħlaq Forza Juve u llum fil-verità kienet fejn u alla fine. Saħħiet ħbieb.